Żagħżugħa residenti l-Ħamrun ma nstabitx ħatja li mingħajr awtorizzazzjoni ħadet fil-possess tagħha xi data, software jew dokumentazzjoni jew li għamlet użu minnhom wara li telqet il-kumpanija kummerċjali li magħha kienet taħdem. Il-kumpanija akkużat li tfajla li ma kellix jett tibgħat ktieb li jingħata lill-kumpaniji tal-assigurazzjoni bilan li jiġi stabbilit il-valur fis-suq ta' kull vettura li ilha nnifisha mill-kompjuter tax-xogħol. Dan għax bekk hija setet għamlet użu minn informazzjoni li ma kinitx tagħha. L-imputata li bagħtet din informazzjoni fuq l-email personali tagħha saħqet li dan għamlitu b'intenzjoni tajba biex jekk xi ħadd isaqsiha dwar il-valur ta' xi vettura partikolari hija tkun f'pożizzjoni li twieġbu minnu fih. Fix-xhieda tiegħu l-espert Anton Felice għal kif dan il-ktieb ma kienx fih xi data sensittiva u minkejja li appartieni lil din il-kumpanija, il-kontenut tiegħu kien aċċessibbli fuq l-internet għall-interess tal-pubbliku. L-akkużi fil-konfront tal-imputata għajmu diskussjoni dwar xi kostitwixxi użu ħażin ta' kompjuter. Bil-qorti qalet li din id-definizzjoni hija kemm xejn diffiċli biex tispjega minħabba li timxi jitfit ma' tibdil kontinwu tal-użu tat-teknoloġija. Dan f'materja pjuttost ġdida għal qrati lokali. F'sentenza pjuttost elaborata, il-qorti għamlet referenza għal diversi awturi Ingliżi dwar is-suġġett u saħansitra eżaminati d-dibattiti parlamentari ta' meta ġew fis-seħħ dawn ir-reati. Wara studju bir-reqqa ta' xi tajt il-liġi li tirregola l-użu ħażin tal-kompjuter, il-qorti ma sabitx lill-imputata ħatja ta' 3 reati li bihom ġiet mixlija u konsegwentament ġiet illiberata minn kull akkuża. Tul dawn il-proċeduri, l-imputata kienet assistita mill-avukat Andy Ellul.